Grazzi tal-privileġġ li nservikom. Messaġġ mill-qalb mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil felu l-erba snin mill-ħatra tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Nirringrazzjakom minn qalbi tal-li kontu hemmhekk għalija, tal-li kontu hemmhekk għall-Partit Nazzjonalista fl-aktar mumenti diffiċli. Nirringrazzjakom minn qalbi tal-appoġġ inkredibbli tagħkom, tal-lejaltà kbira tagħkom, tal-motivazzjoni, tal-entużjażmu, tal-enerġija illi għandkom inkom illi timla lilna bis-saħħa. Ċertament timla lili bis-saħħa. Grazzi tal-privileġġ kbir illi tajtuni illi nservikom. U din l-għażla li għandu qudiemu l-poplu Malti, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li hu fiduċjuż li l-poplu Malti se jkun qed jagħżel lil Malta. Nixtieq nitlob lilkom u nitlob fuq kollox lil Alla illi jagħtini s-saħħa illi naslu sal-aħħar ta' din il-kampanja elettorali sabiex l-għażla tkun tista' ssir u l-poplu Malti jagħżel lil Malta. Claire Mifsud għal Net News.